Il-Partit Nazzjonalista nieda kampanja ġdida ta' ġbir ta' fondi b'rabta mal-elezzjoni ġenerali bit-tema Ejjew Nazzjonalisti Nissaħħu. L-iskop ta' din il-kampanja ġbir ta' fondi hu biex in-nazzjonalisti u dawk kollha urtati bl-imġiba tal-gvern li hu protagonista tal-abbuż ta' poter jgħinu l-Partit Nazzjonalista jissaħħaħ u finanzjarjament ikun f'pożizzjoni li jagħmel kampanja elettorali effettiva. It-teżorijiet tal-Partit Nazzjonalista Mario Ellul spjega li l-iskop ta' din l-inizjattiva hu biex il-partit jagħti bidu għal kampanja ta' ġbir ta' fondi immirata għall-elezzjoni ġenerali. Waqt il-programm Net Live ippreżentat minn Marija Franca Lanza, Mario Ellul spjega ħjar lan ta' din il-kampanja. Il-partit ikollu diversi spejjeż matul is-sena, però di partikolari ħadd tiġi ffukata biex niġbru fondi għall-elezzjoni ġejja. Daw kollha interessati li jipparteċipaw f'din l-inizjattiva jistgħu jikkontribwixxu b'diversi modi. Fosthom permezz ta' ċek pagabbli lill Partit Nazzjonalista mibut kull xahar lid-Dar Ċentrali, Triq Herbert Ganado, il-Pjetà. Permezz ta' standing order tista' ssir permezz ta' online banking jew billi wieħed iżur fera tal-bank fejn hu diġà klijent u jagħti d-dettalji bankarji tal-partit. Jew permezz tal-website tal-Partit Nazzjonalista pn.org.mt/donate.